Matul din il-ġimali għaddiet il-Ministru għall-Affarijiet Barraninu u Ewropew l-Kummerċ Ian Borċ afferma mill-ġdid l-impenta Malta li sostni l-prinċipji u l-valuri li fuqhom -um ġim il-Kunsil tal-Ewropa. Dan sar waqt li indirizza l-133 kumitat tal-Ministri tal-Kunsil tal-Ewropa fl-okkażjoni tal-75 anniversarju ta' din l-organizzazzjoni. في الوقت للنوت الفات للأهبطة مايو أيده آيداهو بلاس، المنستر بورتش انفصد الأوروبا أن تفتش لتلي من ديسكريمناتسيوني في الفوروم كل وتهدن إسهوبية الديفرسيتا تلومانيتا. Fil-waqt li rikonoxxa l-istorja ta' 75 sena ta' ħidma tal-Konsil tal-Ewropa biex javvanza l-valuri ewlenin ta' drittijiet tal-bnidem, id-demokrazija u l-istat ta' dritt, il-Ministru Borċ fakkar li bi gwerra fuq art Ewropeja, il-reġun jeħtieġ ta' attent li din il-ħidma ma tintelaqx lura. Fil-marġini tal kumitat tal-Ministri, il-Ministru Borċi parteċipaw wkoll kol fi dialogu ta' Zazah, fejn id-diskuta ma' Zazah minn wadwar l-Europa, fejn ankast li Zazah u ma' ċentrali għall-agenda tal-politika tal-pajis, bl-emanċipazzjoni ta' Zazah mażula bħala wahda mill prioritajiet tal-Presidenza Maltija tal-Kunsil tal-Europa is-sena Malta u kol allura eh, muxbis għallura parteċipajt ma' Zazah illi għet kif għandu jevolvi il-Kunsil tal-Europa għal mit-sena il ġejja, ġeja, izdaw kol spiegajt il-ħidma il-li għaddeja għal is-sena sena għaddiħla seri kolna il presidenza tal-Kunsil tal-Ministri tal-Kunsil tal-Europa. Matul iż-żjara il-Ministru kellu impenji oħra fl-irwol tiegħu ta' Cerino fis-sal-OSCE, inkluż laqa mal-Ministru tal affarid Barranin tal liechtenstein Dominique Heslet li qed ittemm id terminu tagħha bħala President tal kunsin tal-Ewropa u Segretarju Ġenerali tal-istess organizzazzjoni Marija Pejċino Buriċ u ma qablu li jkomplu jisaħu sinerġiji eżistenti bejn dawn iż-żewġ organizzazzjonijiet multilaterali sabiex jimmassimizzaw ir-riżorsi u jiżguraw respons aktar komprensiv għall-isfidi li qed jiffaċċjaw. Jiena konvint kif għamilna suċċess mill presidenza tal-Unjoni Ewropea mill-parteċipazzjoni tagħna għal sentejn fuq il-Kunsill tas-Sigurtà U l-Presidenza tal-OSCE anka s-sena d-dihla sen kunu etnamlu ġiħ u jisem lil Malta fil kunsil tal-Europa.